12 persuna oħra ħarġu pożittivi għal COVID-19, 5 minnhom mill-festa ta' Santa Venera, 2 mill-avveniment tal-massa li kien sar f'Lukanda f'San Ġiljan, 5 oħra ma jafux kif ħadu dan il-virus. Dawn in-numri itellaw għal 112 il-każi attivi f'pajjiżna, meta wieħed jikkalkula wkoll is-66 immigranti li qed jinżammu fi kwarantina f'Ħalfar. In-numri jfissru wkoll li f'ġimgħa diġà kellna 100 każ ġdid ta' coronavirus. Bħalissa ir-rata ta' trasmissjoni lokali tinsab f'livell ftit ola minn wieħed. Fl-aħħar jiem Net News tefa' dawl ukoll fuq il-fatt li ħafna nies qed idumu biex jingħataw appuntament għal swab test. F'xi każi l-appuntamenti għat-testijiet qed jingħataw anke 6 ijiem wara li ssir it-talba. Intant f'dawn il-jumejn l-għalliema li se jagħtu l-lezzjonijiet ta' reviżjoni għall-eżamijiet tas-sekk qed jitlaqgħu mill-amministrazzjoni sabiex jingħataw istruzzjonijiet ġodda. Dan hekk kif jidher li d-dipartiment kellu jbiddel il-pjanijiet tiegħu u issa dawn il-lezzjonijiet mhux se jkunu fil-klassi iżda online. Dan it-tibdil tal-aħħar minuta qed isir wara li pajjiżna reġistra numru rekord ta' każijiet f'ġurnata waħda u fejn jidħlu l-attivitajiet tal-massa diġà kien hemm numru ta' organizzazzjonijiet il ħabbru il ħadu l-inizjattiva huma stess biex minn issa iwaqfu l-avvenimenti li kienu skedati għas-sajf. Fost dawk li tkellmu kontra l-parties tal-massa hemm ukoll l-MEP Laburista Alfred Sant illi stqar dan b'mod pubbliku.